Id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo qal li hija żventura li l-poplu ma fehmx kif għandu jivvota fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Huwa qal dan fil-programm Tendru Azzopardi fuq l-istazzjon tal-radju tal-Knisja meta kien mistoqsi għaliex il-Partit Nazzjonalista ma rnexxilux jikseb il-fiduċja tal-elettorat fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Kien hawn li Bartolo weħħel fl-investiment tal-Gvern fin-nies ta' 70 miljun euro li kien jinkludi ċek ta' rifużjoni tat-taxxa ferm iktar b'saħħtu għal ħaddiema u ċek addizzjonali għal kulħadd biex jistimula l-ekonomija fi żmien ta' rkupru. Jekk jiena nikdeb għajd li inti gidib, imma ifhem. Imma allura nies jinxtraw mit-euro, dak il-livell ta' votant aħna li għandna. L-iżvintura ġiet li n-nies għadhom mhux qed jifhmu. Din id-dikjerazzjoni ta' Bartolo tmur fit ma' dik tal-kap nazzjonalista Bernard Grech li kien sostna li l-gvern xtara l-voti. Nefaqhom biex ikun jista' jixtri il-voti tal-poplu Malti u Awċi. Intantu l-intervista Ivan J. Bartolo prova jiġġustifika li il-poplu għażel ħażin fl-aħħar elezzjoni ġenerali u għamel hekk billi fost oħrajn semma proposta tal-Partit Nazzjonalista li joħloq 10 setturi ekonomiċi ġodda, proposta li fil-kampanja elettorali bosta ddeskrivewha bħala waħda fl-arja. Fil-fatt il-costings tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar kampanja elettorali kienu sors ta' konfużjoni kbira e kif dawn saħansitra ġew pubblikati fl-aħħar jumejn tal-kampanja elettorali fejn kienu diġà tefgħu il-vot tagħhom eluf ta' persuni. Madankollu l-attakk fil-konfront tal-poplu Malti u Awċi li għażel il-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali minn Bartolo ma waqafx. Tandek nies li ma tinteressom qatt il-qasba, kull ma tinteressom il-ħuta.